Miriam Labate, tifla Taljana li talmet il-lingwa Maltija fi 3 xhur fl-iskola primarja ta' Birżebbuġa. Labate ilha dawn l-aħħar snin tgħix f'Malta flimkien mal-ġenituri tagħha. Hija kienet tattendi fi skola primarja oħra f'pajjiżna, iżda kellha titlaq minħabba li kienet vittma ta' bullying. Kont imur bit-transport u kont victim ta' bullying. U wara sena supportejt u Batet għalillom nistgħu nitilqu minn hawnhekk għax mhux inħossni komda u mbagħad ġejna hawnhekk Birżebbuġa u rġajt għamilt il-year 3 hawnhekk. Bl-għajnuna tal-għalliema u bit-determinazzjoni tagħha anke jekk kienet kellha biss 7 snin, hija rnexxiela titgħallem il-Malti fi żmien 3 xhur. Iktar li bdejt nara l-aħbarijiet u ħafna programmi bil-Malti, naqra ħafna kodba u nipprova nitkellem bil-Malti u nitgħallem il-ħbib tiegħi. Meta jitkellmu kont nipprova ngħid bħalhom. Il-ġimgħa filgħodu l-Ministru tal-Edukazzjoni Owen Bonnici żar l-iskola primarja ta' Birżebbuġa, skola li tieħu diversi inizjattivi sabiex it-tfal ikomplu javvanzaw u jtejbu l-ħiliet edukattivi. Is-sur Mas tal-iskola primarja Jean-Pierre Mikallef qal li b'inizjattivi li ttieħdu l-iskola rnexxiela taqta' l-assentejiżmu u issa l-attendenza ta' tfal telet għal 97%. Huwa semma inizjattivi li jkomplu jagħtu ambjent sabiħ fejn it-tfal jitgħallmu. U klassi partikolari fil-Year 6 it-tiġa ħadet l-inizjattiva ta' Flexible Seating Arrangement. Din hija klassi illi mhux se ssib siġġiet u mwiet reġimentati kif kont jien meta kont żgħir l-ewwel wieħed, imma ħassib sufan, ħassib cushions, tapit forma ta' logħba, ballun kbir biex jirrelaxjahom. U anke s-sajs tal-klassi hemm 13 student biss. Minn żmien għal żmien nosservaw il-sessions li jsiru u nnotajna tmexxija tal-iskola li t-tfal ikunu żjed motivati li mġiba tjiebet u anke l-attendenza. Hemm ukoll in-nurture class, klassijiet apposta sabiex jagħtu għajnuna lil dawk l-istudenti li jkollhom problemi soċjali. Ħanatu għajnuna l-bżonni soċjali tagħhom u ta' mġiba jsiru anger session management sessions kif iġibu ruhom fi grupp u b'mod individwali f'sitwazzjoni diffiċli, jagħmlu craft sessions, jagħmlu circle time ukoll. Fil-break għandhom il-crafts ukoll, fil-break mhux huma biss anke studenti li ma jittendux in-nurture room. Il-Ministru Owen Bonnici faħħar it-tmexxija ta' din l-iskola u qal li se jkun qed iżur l-iskejjel sabiex fil-waqt li jsegwu minn qrib il-ħidma importanti li jwettqu l-edukaturi jisma' wkoll x'għandhom xi jgħidu tfal. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.